Ħaten Beppe Fenekadami Kevin Kassar ħareġ qabbel il-Prim Ministru Robert Abela mal-mexxej tal-Unjoni Sovjetika Joseph Stalin. F'opinjoni li kiteb fuq il-gazzetta The Malta Independent tal-ħadd, Kevin Kassar magħruf li huwa mitħla sew mal-establishment nazzjonalista u ex-kandidat tal-PN fl-2017 li spiċċa ma nġabarx, mhux darba jew tnejn naraw jiftaħ dawn it-tip ta' attakki fil-konfront tal-Prim Ministru u nies oħra. Fil-fatt fl-attakk ta' din il-ġimgħa Kevin Kassar inkluda lil kantanta Maltija Ira Losko u lit-tenur nazzjonali Malti Joseph Calleja. Fil-waqt li għamel artiklu sħiħ jagħtina l-istorja dwar żmien l-Unjoni Sovjetika fejn fetaħ attakk ġdid kontra il-Partit Laburista fil-Gvern u qabbel it-tmexxija tal-pajjiż ma' dan iż-żmien ta' wara t-tieni gwerra dinjija u semma lil dawn iż-żewġ artisti Maltin. Kassar akkuża lil Losko u Calleja li tnejn għamlu isem għalihom u għall-pajjiżna fuq livell nazzjonali u internazzjonali li kienu huma biss li ġew issapportjati finanzjarment minn dan il-gvern għax fi kliemu huma lejali lejn il-partit. Il-każini tal-banet u l-kmamar tan-nar ukoll ġew fil-sienu għax kien gvern laburista li jemmen u investa fihom. Iżda x'il-gvern joħroġ skemi finanzjarji varji sabiex itaffi ftit mill-pis ta' dawn l-għaqdiet volontari ħalli jżommu tradizzjonijiet Maltin ħajjin għall-eks kandidat nazzjonalista din hija xi ħaġa ħażina. Kevin Kassar okritu għajnu wkoll għal fatt li l-wan jitkellem fuq nies bħall-Europarlamentari Roberta Mezzola, il-kap Bernard Grech, il-blogger Manuel Delija, Carol Aquilina, Robert Aquilina, Mark Camilleri u l-ex deputat nazzjonalista Jason Azzopardi li dan tal-aħħar instab ħati b'mala fama u gideb mill-qorti.